Melita, kumpanija ewlenija li toffri s-servizzi ta' telekomunikazzjoni, nediet is-sistema ta' 5G madwar il-pajjiż kollu. Il-Kap Eżekuttiv ta' Melita qal li dan l-investiment huwa l-ewwel tax-xorta tiegħu f'pajjiżna u ser ikun qed jieħu lil Malta fera ġdida fejn ser ikun qed joffri benefiċċji kbar għall-klijenti fosthom in-negozji. L-investiment li qed isir b'kollaborazzjoni ma' Ericcson, kumpanija Svediża li tinsab minn ta' quddiem f'servizzi ta' telekomunikazzjoni, qed taħdem ma' Melita billi toffri dan is-servizz f'pajjiżna. Melita saħqet li din it-teknoloġija hija sigura u mhux ser tkun ta' deterrent għas-saħħa tan-nies. Preżenti għal din it-tnedija kien hemm il-Ministru responsabbli mill-Ekonomija u l-Industrija Silvio Xkembri. U wara dan l-investiment b'mod pożittiv fejn innota l-ħtieġa li l-pajjiż igawdi minn infrastruttura teknoloġika aħjar, speċjalment f'dawn iż-żminijiet ta' pandemija meta ħafna attivitajiet qed isiru b'mod virtwali. Anke f'pandemija naraw li x-xogħol jibqa' għaddej fosthom anke b'teleworking u anke servizzi oħra. Da kollu għaliex kemm investiment qawwi fl-infrastruttura tagħna. Min-naħa tiegħu Simon Montanaro, kap ta' teknoloġija ta' Melita Limited, tkellem dwar il-benefiċċji ta' tali sistema fosthom il-qawwa tal-internet f'kull post. Issa nippubblikaw ir-riżultati kollha għax stendejna s-servizz ma' Malta kollha u tistgħu taraw li fuq il-website tagħna iż-żieda fil-emissjonijiet hija inqas minn 1% milli huwa dak stabbilit mir-regolamenti. Bħala parti minn ammont ta' provi li saru ta' sistema kien hemm l-artist Matthew James Borch flimkien ma' grupp ta' mużiċisti fejn irrekordjaw filmati f'ħin reali minn 4 lokalitajiet differenti. Waqt din il-prova kienet qed tintuża din is-sistema li llum hija aċċessibbli madwar il-pajjiż kollu. Permezz tal-5G id-dewmien ta' meta nota tmur minn post għal ieħor naqset ħafna. Allura illum il-ġurnata nistgħu ndoqqu flimkien imma minn locations differenti.